تفرق. نبدأ من كريس ندورو كلش تقسيب ما نعرفش يو نبدأ من راكيل نبدأ من راكيل شهات من هاد دي هنبدأ من راكيل which different things جديدة وكل نسونا فوق أكتر تو أبلاوز راكيل راكيل عندك اللوم البلايند ديت ما هتخلف روكو من هوا لنافو كان فيرا تخوف رايني هي روكو يعني هي روك انا همور انهدو شهات ملا راكيل انت عملت ديفيرسي أفريت في التياترو pero top hafna wkoll għattilna meta ntajna hemmhekk il-letteratura Maltija. Top ħafna l-letteratura Maltija. Fil-fatt hemm persuna li inti vera tammira. Eħe. Minu? Trevor Zara. Trevor Zara, għal fejn tammira ħdaqshekk? L-iktar li bdiet meta kont l-iskola u kon naqrajna ktieb jismu l-fuklar qadim u b'nadar imċarta u vera kienu ġobni u verek u għadni naqraħ sissa meta kolli għafis naqbas u naqraħ vera joġobni u naqraħ vera poeta u vera bravu. Mela tittajdlu fiċo, x-Trevor Zara, ija ta' unek maħna nil-għamana nil-Trevor Zara li fi pjaċin. Ma l-ewel għacċetta l-istedina, tana grazzi Trevor. Tanti ħori, dai. Raquel, ħanħalli dawn il-ftit momenti fidejk biex istaqsi l-Trevor dak kollu li trid. U l-istess inti Trevor fidejkom, aħna ma neżistux din hija il-moment tagħkom flimkien. L-ewwel qed għandi pjaċir kbir li qed. Tanti ħorjiena u ġibt l-ktieb ukoll għadhom taqra majtulek ukoll. Ktieb tal-adolexxenti imma naħseb jogħġob il-kulħadd ilha. Xtaqt meta għax jiena meta kont l-iskola l-iktar li bdejt naqra l-letteratura Maltija. U xtaqt insaqsik fuq l-fuklar qadim u b'nadar imċarta. X'kienet l-ispirazzjoni tiegħek li tikdbu dak il-ktieb? ħafna drabi jiena tant ikun illi ktibtom dawn. Eħe, li tinsa. Illi anke se tiktib kif inhu. Le, mhux eżatt. Fil-fatt, l-ewwel ispirazzjoni ħseb kienet id-dar innifisha. Għaliex dal-ktieb il-karattur prinċipali kważi hija d-dar kif taf inti. Id-dar illi taddi minn dar ħafna affarijiet. U kienet id-dar ta' ħabib tiegħi, joqgħod il-belt, jiġifieri u kont rajt id-dar stramba jekk ma kienx fiha l-ħares ta' jiġifieri kif għad fil-ktieb, assolutament. Imma immaġinajt li kien fija, u xtaqt li kien fija kważi. U allura fassal din l-istorja qisha id-dur madwar din id-dar. Dak ikun il-punt ta' tluq, tibda minn hemm, u partikolarment tkompli tibni fuqha. Jiġifieri inti taqbad xi ħaġa tispirak u tfassal l-istorja. Jista' jkun post, jista' jkun inċident li ġraw lili, pereżempju, jien nikteb ħafna fuq il-ħajja tiegħi, imma b'mod mibdul. Mhux tiegħi biss, ta' rabati, ta' ħbieb, ta' nis li ltqajt magħhom. Isemmuli xi ħaġa u niftakar f'inċident x'kejken. U li ngħid, eħe, dana għandu l-potenzjal li nibni istorja fuqu. Jien dejjem ngħid taħna mdawrin bl-istejjer. Il-kittieb sempliċiment jinduna fejn hemm il-possibbilità ta' storja, ta' rakkont. U mbagħad ikompli jibri fuq, għax aħna nirrakkuntaw il-ħin kollu. Issa ġejjin ix-xita waqafna fit-traffiku. Xi ħadd qasamlek bl-addoċċ, għandek storja. Issa mbagħad x'ħadd tagħmel biha jgħod. U jien li toġobni ħafna fik hekk kif tfassalha l-istorja. Jien meta naqra xi kotba tiegħek hekk nara l-istorja f'moħħi nimmaġina vera. Dak huwa s-sabiħ tal-qari. S-sabiħ tal-qari huwa illi meta qed tara film inti qed tara dak li tak id-direttur. Fil-fatt meta ġieli kun hemm ktieb u mbagħad diġà data tal-film, it-tren joġbuni, tajna xinat il-ktib tani gost mod, il-film tani gost mod jħor. Il-differenza però hija illi fil-film jien qed nara dak illi immaġina id-direttur. Il-ktib id-direttur huwa jien li qed naqra il-qarrej għax jien qed nagħmel f'moħħi dak illi nimmaġina jien. U dak huwa s-sabiħ tal-qari. Ħafna. Jiena fil-fatt meta semmew li inti tħobb taqra l-kotba tiegħi ħadd gost, mhux biss għax tħobb il-kotba tiegħi, dak orrajt, imma l-iktar għax tħobb taqra. Għax illum importanti naqraw kemm bl-Ingliż, kemm bil-Malti, kemm bil-lingwi kollha li nafu, il-qari jien narah importanti ħafna. U jien jogħġobni ħafna l-Malti, għandi passjoni kbira lejn il-Malti. Naħu gost. U mhux qed narah jien tilef, imma
Uqasli jati hu postu l-Inglisi, meħen fil-ġenerazzjoni tista naraħ jisu l-Malti ma tantx. Il-Malti rridu nibżgħu għalih. Rridu nibżgħu għalih. Għax huwa lingwa mitħatta minn poplu ċkejken u faċli li nitilfuha, faċli ħafna jekk m'għadux attenti, jekk ħanibqgħu l-tfal tagħna m'għandhomx Malti tajjeb, jekk ħanibqgħu t-tfal inkellmuhom bl-Ingliż biss. Allora Malti, il-Malti t-tfal jispiċċaw m'għandhomx vokabularju. U bil-mod il-mod jispiċċaw l-Malti m'għandhomx bżonnu iktar. Alla ħares niġru f'dak l-istat. U ħasra għax anke meta taqra poeżija bil-Malti jekk il-lingwa qishek. Ma nafx kif nispjega. Għax il-lingwa qed nifhmek, il-lingwa ġorr il-kultura kollha tagħna. Aħna meta wieħed qed jikteb bil-Malti, mhux qed jikteb bil-lingwa Maltija biss, imma fil-lingwa hemm il-kultura, hemm il-folklor, hemm id-drawwiet kollha tagħna, hemm l-espressjonijiet, hemm il-mod kif inħossu, kif nirrabjaw, kif nifirħu. Il-lingwa ġor magħha da kollu. U dak li nkunu qed nagħmlu meta niktbu bil-lingwa tagħna. Grazie. Kif ħallejna kollha fuq vera vera bejt nħogħos ma titkellem. Grazzi Trevor li mill-ewwel xin ċempinilu aċċetta mill-ewwel kollha u ħagost ħafna wkoll li kien hawnhekk magħna. Jiena ovvjament Rakel Dis-sena kalla jrid ukoll tigradwa ta' avukat, apparti minn hekk ukoll qiegħda wkoll fil-kompetizzjoni tkun preżentatriċi wiġdiet ukoll fuq l-istazzjoni nazzjonali ġifieri inawgurali. Il-Malti huwa importanti ħafna ħadd kont ma titkellem għaliex xi kultant vera kif bdejtu tgħidu. Isna anke ċertu drawes u nitkellmu bl-Ingliż iktar pulit u jien vera tweġġani. Minn għalina. Vera tweġġani ħafna. U eħe, importanti da' fejt ma namlu għom xanka b'mod partikolari ma l-ġenerazzjoni li ġejja ġifieri. Grazzi Trevor, grazzi ħafna. Ta' kemm tfakkarni fit politi b'mod partikolari fil-kotba li kollha kellna l-iskola u ovvjament żgur niftakru fit Trevor Zahra. Grazzi ħafna. Grazzi fil-letteratura Maltija. Grazzi billi kulħadd rajn għandu jiena Italija għandi hija għandu xi ktieb ta' Trevor Zahra għad-dar. U probabilment wara li daħal li nerġa' mmur infittex. Qed turuni kemm qed nixjieh jiġifieri. Importanti li tibqa' hemm imma dik. Ara mhux li tixjieh il-maturità u kemm għamil xogħol. Dak huwa dak huwa soddisfazzjoni. Proset. U ħanitfgħu issa post fuq Facebook għajdulna xi ktieb li għandkom ta' Trevor Zahra. U jekk tista' ħodulna ritratt hekk batuh fuq sibtek fuq Facebook ħalli hekk nibdew inqajmu din xi ħaġa sabiħa. Ħankun magħkom dalwatt, grazzi. Thank you.